Il-ħamis li għadda Lawrence Gonzi tkellem għall-ewwel darba f'din il-kampanija elettorali dwar il-wedit tiegħu għal kontijiet tad-dawl u l-ilma. Qal illi se jorħsu biss bejn l-10 ta' filgħaxija u s-6 ta' filgħodu. Iżda l-familji kif qegħdin iħarsu lejha din il-weda? Li ma tagħmilli ebda differenza xejn bil-lejl, id-dar kollu mitfi ħlief in-night light. Jiġifieri miżura bħal dik, żgur li mhux immarata għall-familji. Night time is not really too much for. We use mostly in the day with the washing, with our clothes, same with the little one. So the daytime is the main thing for us, you know. Jiena ma ngawdi xejn, għax inkun rieqed. Jiena bil-lejl ma ngawdi xejn. Għax jiena bil-lejl tal-ġurnata wordiri bil-lejl norqod. Le, ma tantx. Naħseb gimmick fil-wiċċ. Le ma ngawdi xejn, no. Ma ngawdi għax il-marra ġaqat li ma lesa nbidlu s-sistema. Fil-għaxija naħsel l-ħwejx, inti banju bil-lej u jina wkoll għatlu binna nordu. Dik li għat l-mara. Oħrajn qalu li biex jitnaqqas il-peaceful familji tagħhom il-kont tad-dawl u l-ilma irid jorħos matul il-ġurnata kollha. Jekk jonqos il-ġurnata kollha ħajaru. Preferi kieku jorsu l-ġurnata kollha. Il-familji li tkellimna magħhom ma jaqblux mal-fatt li jekk Lawrence Gonzi jerġa' jkun Prim Ministru, pajjiżna se jibqa' juża iż-żejt fil-power station tad-Dellimara sal-2018. Jgħidu li jkun aħjar li l-ġenerazzjoni tal-elettriku issir kemm jista' jkun malajr bil-gass kif qed jipproponi il-Partit Laburista. Tweġiba ċara, il-gass huwa ħafna iktar nadif, ħafna ħjar għas-saħħa tal-bniedem hu. Jekk ikun jaqbel għall-environment u għan-nies iva. Jien naħseb li aħjar kif qegħdin għax kif qegħdin nafu u kif ħankunu Kastellinarja ma tantx jogħġbuni. Bil-gassu missa anke dil-biċċa xogħol jiena nemmen illi minnu bħali qiegħed hemmhekk illi qed jgħid illi ibati bdaw l-affarijiet ta' marta għażma u barra minn hawn kanser. In-nies mhux qegħdin jikbu, mhux